Il-Gvern alloka 2,700,000 euro f'forma ta' pjan ta' għajnuna biex jinkoraġġixxi kumpaniji fl-industrija jħaddmu studenti permezz ta' apprentistat. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern għan-nies kif ġie spjegat li din is-somma se tinqasam fuq perjodu ta' sentejn. Fil-fatt il-Ministeru għall-Finanzi u x-Xogħol flimkien mal-Ministeru għall-Edukazzjoni spjegaw kif permezz tal-apprentistat fl-MCAST għal din is-sena qed jallokaw 750,000 euro filwaqt li fl-2022 se jkunu allokati 2 miljun euro. Il-kap eżekuttiv u prinċipal tal-MCAST, il-professur James Kalleja, spjega li l-kulleġġ jaħdem qatieħsa biex jisaħħaħ il-lista ta' sħab fl-industrija li llum tlaħħaq madwar 1463 kumpanija b'1675 student li huma ngaġġati bħala apprentisti. Huwa qal ukoll li dan huwa impenn straordinarju bħala appoġġ għall-apprentistat. Il-prattika fuq il-post tax-xogħol għall-istudenti hija l-qofol ta' dak li l-MCAST jemmen fih. Meta l-istudenti ġi l-MCAST aħna rridu indaħħluh fid-dinja tax-xogħol. Indaħħluh fid-dinja tax-xogħol bħala tagħlim mhux biex jaħdem biss. Għaliex? Għaliex li titgħallem direttament fil-post tax-xogħol se jtik vantaġġi kbar għall-karriera li tittuża inti. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Caruana qalet li dan il-Gvern jemmen bisħiħ fl-aqwa riżors li għandu, ir-riżors uman, u għalhekk qed ikompli jinvesti fih u fil-futur ta' pajjiżna. Qed nitkellmu madwar 3 miljun euro li ħankunu qegħdin nagħtu finanzjament lis-settur privat biex ikun jista' jimpjega lill-apprentistati tagħna biex ikunu jistgħu wkoll jużaw dak li jkunu tagħlmu hawnhekk fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana qal li l-rkupru ekonomiku u t-tisħiħ tal-finanzi ta' pajjiżna jiddependu fuq is-suq tax-xogħol. Għalhekk permezz ta' skemi bħal dawn la darba studenti Maltin ikunu qed jistudjaw u eventwalment isibu ruħhom fuq il-post tax-xogħol, l-attività ekonomika li se jkunu qed jiġġeneraw se tikkontribwixxi għat-tisħiħ ta' pajjiżna. F'inizjattiva bħal din tal-lum iva jiena bħala Ministru tal-Finanzi rrid nara li jkun hemm biżżejjed riżorsi ħalli l-ħiliet tal-Maltin u l-Awċin nużawhom bl-aħjar mod.